Ma poġġi lilek innifsek fi żarbun ta' dik il-mara li għandha tfal li għandhom sena, sentejn, tlieta u li bil-fors pereżempju kollha toħroġ taħdem. Però m'għandix ma mitħalli tfal. X'inhu ma l-ħsibiet li għaddulek meta titkellem dwar esperjenzi bħal daw li huma ta' bilħaq popolari, mhumiex iżolati? Għaddejt minnhom jiena personali meta t-tfal tiegħi kienu għadhom żgħar u jiena kelli 3 tfal f'time frame ta' 3 snin u 3 xhur, ġifieri letteralment kienu wieħed wara l-ieħor, allura kien ikolli problema ta' fejn inħalli tfal. Ovvjament kelli lill-ommi dejjem sibta li kienet is-second mother ta' tfal tiegħi u kien hemm perjodi fejn iktar qattet ħin il-mami magħhom milli qattajt jiena u għalija llum il-ġurnata tfal jaraw lin-nanna ħanejtek illi jafdaw magħha b'mod daqs li kieku qegħdin jitkellmu miegħi. Dak iż-żmien għaddejtu jiena meta ma stajtx ukoll inħalli tfal meta il-mami tiegħi kien ikollha xi attività partikolari, kien ikolli problema. U nifhem ukoll dawk l-ommijiet li llum bil-fors iridu joħorġu jaħdmu biex jgħinu lill-familja. L-om meta kollha toħroġ taħdem għax bil-forsi u għax trid? L-lum bil-forsi toħroġ taħdem, però hemm żewġ tipi, hemm differenza wkoll. L-om li kollha l-karriera u ma tkunx tixtieq titlaq il-karriera tagħha u tissagrifika dak li tkun studjat u dak li tkun ħadmet għalih sempliċiment għax ikollha tfal. U laqas iridu naħsbu b'dik il-mentalità li tittażel bejn li toħroġ taħdem jew inkella trabbi familja. Ma is-soċjetà tagħna qed tilqal dawn it-tip ta' esiġenzi ta' kif qed tiżviluppa l-ħajja? Is-soċjetà tagħna hija magħmula li llum il-ġurnata Malta ħanejtek dejjem l-affarijiet jaslu aktar tard f'pajjiżna. Jekk tħares lejn pajjiżi oħra, il-mara tagħti kontribut fl-ekonomija tal-pajjiż u hija parti mill-qafas tal-working force ta' kull pajjiż. Sharon hija gradwata fil-komunikazzjoni tal-massa u għedha tikkonkludi l-MA fil-Mass Communications mal-Università tal-Ester. X'inhu huma d-diffikultajiet li qed tiffaċċja l-mara llum fis-soċjetà Maltija? Fis-soċjetà Maltija naħseb għad hemm ħafna ta' stereotyping vis-à-vis il-mara fuq il-post tax-xogħol. Mhux kull kumpanija, però niltaqa' ma' ħafna. Hija kwistjoni ta' mentalità jew kwistjoni ta' direzzjoni politika ta' tmexxija tal-pajjiż? Anke ta' direzzjoni politika tal-pajjiż. Jekk naraw il-gvern Laburista, kull gvern Laburista dejjem imbotta lil-mara u promova l-mara u ura bil-fatti illi għandu fiduċja fil-mara fis-soċjetà. Jekk tara track record tal-Partit Laburista kellna l-ewwel President mara, l-ewwel Segretarja Ġenerali fil-Partit mara, l-ewwel Ministru mara, l-ewwel Speaker mara u nispera li nkonna wkoll l-ewwel Membru Parlamentari fil-Parlament Ewropew minnaħa tal-Partit Laburista. Tħares lejn il-Partit Nazzjonalista laqqas trid għal-vot lill-mara Maltija għax kien jemmen li mhix kapaċi taħseb moħħa u mhux kapaċi tasal biex tivvota. Jekk tara meta ġie issa l-gvern biex jipproponi 3 imħalfin tal-ġustizzja fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja ma kellux il-min jipproponi bħala mara għaliex għax ma ħasbux u ma investewx illi jippromovu l-mara. Jinkwetak il-fatt li l-parteċipazzjoni tal-mara fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna fil-parteċipazzjoni tagħha fuq il-post tax-xogħol f'pajjiżna hija fost lanqas minn fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea? Tinkwetani ħafna meta tara l-istatistika u tara kemm hemm bżonn nisa jidħlu fuq il-post tax-xogħol f'pajjiżna. Tinkwetani ħafna. U Sharon Ellul-Bonici fil-Parlament Ewropew x'tista' tagħmel? Sharon Ellul-Bonici ħad tkun qed tippromovi lill-mara fil-Parlament Ewropew fis-sens illi jiena ma nemminx illi l-mara għandha tiġi diskriminata minħabba l-fatt li hija mara. Jiena fil-fatti għamilt il-Child Care Center tiegħi li noperaw 24/7 minħabba l-fatt biex il-mara li taħdem odd hours, mhux li taħdem 9 to 5, ikollha l-faċilità li ngħinuha billi tmur fil-post ta' xogħol li tixtieq qalba u jkollha post fejn jieħdu l-ħsieb it-tfal tagħha. U importanti fil-Parlament Ewropew li nipparteċipaw fil-Women's Committee, però mhux biss Sharon fuq il-post tax-xogħol, hemm affarijiet oħra li nistgħu nippromovu jekk ikun hemm mara qed tirrepreżenta lil pajjiżna fejn jidħol pereżempju il-breast screening, fejn jidħol is-cervic cancer, health awareness programs, daw l-affarijiet kien hemm in-nuqqas tagħhom tul din il-leġislatura minħabba l-fatt li ma kienx hemm mara fil-Parlament Ewropew. Ili naf li Sharon snin twal dejjem nafa bħala persuna illi tifforma parti minn grupp ta' nies fil-Partit Laburista illi ħadmu mla waqfien fl-interess u fid-drittijiet tal-ħaddiema Maltin u Mawġin. M'għandix dubju illi bl-esperjenza illi għandha fl-istrutturi tal-Unjoni Ewropea kif ukoll ma' l-interess
illi għandha biex tibqa' taħdem fl-interess ewlieni tal-ħaddiema Maltin u Għawċin, Sharon ser tkun rappreżentanta denja ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Iva, jiena naħseb illi Sharon Ellul-Bonici hija kandidat validu ħafna għal din l-elezzjoni tal-Ewropa li jmiss f'Ġunju li ġej, għal ħafna raġunijiet. L-ewwel raġuni nafa jiena bħala persuna ħabbrieka ħafna u mimlija enerġija, wieħed ma jridx jinsa l-esperjenza li diġà għandha ilha 5 snin taħdem, daw l-aħħar 5 snin taħdem fl-EU, għandha natural fighter ħafna għad-drittijiet taċ-ċittadini, għad-drittijiet ta' pajjiżna, u jiena naħseb illi pajjiżna għandu bżonn dawn il-kwalitajiet. Hija mara u jiena naħseb illi kull partit ikun jixtieq li jkollu rappreżentanza femminili fl-EU, u tappella ħafna għal bosta setturi fosthom u l-iktar naħseb li tappella ħafna fost iż-żgħażagħ. U jiena nemmen illi Sharon hija waħda mill-aħjar assets illi għandna fil-Partit Laburista l-elezzjoni li jmiss tal-EU. L-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew saret f'Ġunju tal-2004. Din kienet l-akbar elezzjoni li qatt saret fid-dinja. Għal din l-elezzjoni kważi 400 miljun ċittadin kienu eliġibbli biex jivvutaw. U għal din il-leġislatura kważi terz mill-membri parlamentari huma nisa. Fil-Parlament Ewropew, il-membri parlamentari ma jpoġġu skont il-pajjiżi, imma skont il-partiti li rappreżentaw. B'kollox hemm 7 gruppi differenti li jirriflettu twemmin differenti ta' ċittadini Ewropej. Il-Parlament jiltaqa' fi 3 postijiet differenti, fi Brussels, fi Strasbourg u f'bini amministrattiv ieħor fil-Lussemburgu. Xi tgħidilna dwar il-mod li bih huwa kompost il-Parlament Ewropew kif ukoll kif jaħdmu l-gruppi fih dan il-Parlament Ewropew, Sharon? Il-Parlament Ewropew f'din il-leġislatura kien hemm 7 gruppi politiċi differenti. Fosthom il-Partit Soċjalista Ewropew u l-IPP, kien hemm l-Independence and Democracy Group, il-Green Party, il-Liberali, il-United Left u anke għal ftit żmien ukoll kien hemm grupp estrem lemini illi ma tantx salva u għamel biss ftit xhur. Dawn il-gruppi għandhom il-presidenti, kull grupp għandu l-president tiegħu illi ta' kull xahar jintaqgħu f'dik li jgħidula il-Conference of Presidents fejn flimkien ifasslu l-aġenda għall-plenarja għal dawk ir-rapporti illi jkunu saru minn membri parlamentari f'kumitati differenti illi jitilgħu għall-plenarja. Jew inkella jkunu rapporti li jkunu ġejjin mill-Kummissjoni Ewropea biex imbagħad il-Parlament Ewropew jivvota fuqhom. Imbagħad hemm il-ħidma tal-MEPs individwali u anke MEPs li jkunu fi gruppi politiċi differenti imma mbagħad ipoġġu f'dawk li jgħidulhom interparliamentary committees. U dawn ikollhom issue partikolari li jkollhom għal qalbhom, pereżempju hemm id-Disability Interparliamentary Group, ikunu MEPs minn kull grupp politiku illi flimkien jieħdu inizjattivi biex ikoll itellaw u jagħmlu proġetti flimkien f'dan ir-rigward. Il-Parlament Ewropew mimli b'ħafna attiviżmu u ħafna mill-membri parlamentari kienu fil-passat attivisti u mbagħad jidħlu fil-Parlament Ewropew biex ikomplu x-xogħol tagħhom fuq dak li jemmnu fih. U mbagħad għandek membri parlamentari illi jitilgħu għal 5 snin u sempliċement ma jagħmlu l-ebda differenza. U mbagħad issib membri parlamentari illi ftul tal-leġislatura mhux biss itellgħu diversi rapporti fil-Parlament Ewropew, imma jkunu għamlu differenza illi tiqpa tinħass anke meta jitilqu mill-Parlament Ewropew għax ikunu għamlu bidla fil-Parlament Ewropew. Jiena nixtieq u jekk il-darba nkun eletta mill-għada li nitla naqbad naħdem fuq l-issues li għandi għal qalbi biex nkun waħda minn dawk illi nħalli l-marka ta' differenza fil-Parlament Ewropew u mhux inkun hemmhekk biex sempliċement insaħħan is-siġġu. Sharon Ellul-Bonici kontestat l-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Laburista fl-2003 u bejn l-2003 u l-2005 kienet membru fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit. Hija kienet kandidata fuq il-lista tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet ġenerali tal-2003 u membru fl-Eżekuttiv tal-Partit Laburista mill-2003 sal-2005. Hija ħadmet ma' diversi organizzazzjonijiet politiċi fl-Unjoni Ewropea bħala konsulenta u kienet ukoll segretarja ġenerali ta' Partit Ewropew xellugi. Iżda fiex tikkonsisti l-ħajja politika ta' Sharon Ellul-Bonici? Ta' fil-bidu tagħha fil-politika ftit qabel l-elezzjoni ġenerali tal-1998. Kella kitbiet regolari fil-ġurnal The Malta Independent fost l-oħrajn. Tkellmet fuq l-Unjoni Ewropea u preżentat informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea. Ħadet sehem f'diversi programmi televiżivi
Kienet il-moħħ wara l-EU Monitor, gazzetta ta' kull xahar dwar informazzjoni fuq l-Unjoni Ewropea.